L-Aqda Repubblika konfermat li ftit tal-jiem qabel il-konferenza tal-aħbarijiet ta' din il-ġimgħa li fiha reġgħet fetħet attakk fuq il-gvern u l-awtoritajiet f'pajjiżna kellha laqat mal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Laqat li ma nataw ebda pubbliċità sakemm mhux għax inkixfu fuq blog ta' kummentarju politiku. B'reazzjoni il-President ta' Repubblika Robert Aquilina qal li dawn il-laqat bl-ebda mod ma jservu biex jikkoordinaw il-ħidma tagħhom mal-Partit Nazzjonalista. Xi ħaġa li ħafna nies li jsegwu x-xena politika tajjeb ftit li xejn tinżlilhom, anki għaliex kienu deputati li ma' Repubblika huma ħobża u sikkina li poġġew lil Bernard Grech fis-siġġu ta' kap. Robert Aquilina, hu deputat nazzjonalista Karol Aquilina, ikkonferma ma' Lavin Malta il-laqat li kellu ma' Bernard Grech. Iżda insista li huma ma jagħmlu ftehim ma' ebda partit u li dawn il-laqat għalihom huma normali. Sorsi fid-Dar Ċentrali qalu li Bernard Grech u influenzat sew minn dawn il-persuni u m'hemmx dubju li flaqa bħal din tkun iddeterminata l-istrateġija politika tiegħu. Intant f'attivitajiet ta' Repubblika waqdiet oħra qrib tagħhom mhux darba jew tnejn deru impjegati tal-Partit Nazzjonalista jaħdmu u jassistu fil-loġistika. Iktar minn hekk dawk id-deputati magħrufa bħala Blue Heroes dejjem kienu parti integrali minn dawn l-attivitajiet. Il-koalazzjonijiet li jiġdu l-influenza ta' dawn il-persuni li qed jerġgħu jeddu bil-protesti kontinwi fuq il-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech sansitra ġie indirizza attivitajiet tagħhom.